Fl-ewwel ġimgħa ta' Novembru se jidħlu l-ewwel pazjenti fil-binja l-ġdida ta' Mater Dei. Għal dan il-għan bħalissa għaddejjin l-aħħar tħejjiet biex il-post ikun imħejji kif meħtieġ bis-sodod, apparat u faċilitajiet oħra diġà huma installati f'uħud mis-swali. Is-sibt filgħodu l-Ministru Konrad Mizzi u s-Segretarju Parlamentari Chris Fern u Ian Borg żaru l-binja li se tkun qed isservi bħala l-Medical Admission Unit tal-Isptar Ewlieni f'pajjiżna. B'investiment ta' madwar 11 miljun euro, il-binja taż-żewġ sulari se jkun fiha 68 sodda. Il-Ministru Konrad Mizzi fisser kif dawn huma parti mit-300 sodda li l-Gvern se jkun qed jagħmel f'Mater Dei biss biex jindirizza l-problema ta' fullar. Il-kritika hija ġustifikata, ġifieri nkunu ċari, ikonna perjodi fejn ikonna nies fil-kuritur. Persuna li jkun fil-kuritur ma teħx id-dinjità huwa skomdu li jkun hemmhekk, huwa skomdu wkoll għall-istaff li qed jikkuraw għalih u għaldaqstant irridu nindirizzaw din l-issue. Il-Gvern qed jaħdem lejl u nhar biex jindirizza dawn l-issues, qed inżidu s-sodod u qed inbidlu l-proċessi. Fuq medda ta' ftit snin u xhur se nkunu qegħdin nindirizzaw il-problema. Oriġinarjament il-bini tal-Medical Admission Unit fl-Isptar Mater Dei kellu jsir fuq l-emerġenza, iżda minħabba l-konkrit dajjef li bih inbniet l-emerġenza kellu jinstab sit alternattiv. Ix-xogħol beda f'Novembru, s-Segretarju Parlamentari Borg fisser kif minħabba dak li nqala setgħu intilfu fondi Ewropej. Meta inti qed tgħid biex tagħmel proġett f'sena waħda biss u inti tħallas 9 miljun euro, qiegħed tgħid li hemm riskju qawwi li ma tlaħħaqx. U jekk ma tlaħħaqx dawk il-flus ma jistgħux jintużaw imorru lura Brussell. Hawnhekk qed nitkellmu fuq dan il-proġett biss, għaliex f'Marzu 2013 konna tkellimna fuq iċ-ċifra ta' madwar 200 miljun euro. Resqin lejn l-aħħar tas-sena sabiex jekk Alla jrid ma nitilfux anqas ċenteżmu wieħed. Issa li kważi tlesta x-xogħol fuq din il-binja, mistenni jibda x-xogħol fuq is-swali tal-MAU 3 u l-M7 biex jinbidlu f'dak li qed jissejjaħ Hospitality Lounge. Is-Segretarju Parlamentari Fern fisser li dan se jsir biex pazjenti li jkunu qed jistennew biex imorru d-dar jagħmlu dan f'ambjent aktar dinjituż. Allora ħana jidrilna li bħalma sa jkollna dawn is-swali li huma 5 star ġew l-binja ġdida li qegħdin nagħmlu bis-Suite Mater Dei. Rridu wkoll nirranġaw anke dawk spazji l-oħrajn fejn hemm sodot li kienu matul is-snin iddaħlu żejjed bħalma huma l-M7 u l-MAU 3 u hemmhekk nkunu qegħdin ukoll nagħmlu refurbishment qawwi biex l-ispazji tagħna hemmhekk u sodot tagħna jkunu ta' livell tal-aqwa kwalità, livell ta' 5 star biex il-pazjenti tagħna apparti li jieħdu servizz mediku li jkun eċċellenti jieħdu f'ambjent li jxirrilhom. Ix-xogħol fuq il-Hospitality Lounge se jsir bejn Frar u Marzu u dan huwa wieħed minn bosta proġetti oħra li se jsiru bilan li jkompli jissaħħaħ is-servizz li jingħata minn Mater Dei.